Is-soluzzjoni għall-istabilità fl-Ewropa tista' tkun imblokk fl-Afrika ta' fuq, fejn id-dgħajjes li ma jkunux xierqa li jivvjaġġaw jiġu mwafqa u ordnati jerġgħu jidħlu lura. Għal dan l-Ewroparlamentari Alfred Sant waqt li kien qed jiġi intervistat fuq l-istazzjon televiżiv Grieg Nerit. Huwa kompla jgħid li dan jista' jsir barra mill-ibħra Libjani jew saħansitra fl-ibħra Libjani. Dawn il-pjanijiet jistgħu jibqgħu fis-seħħ biss sakemm is-sitwazzjoni fil-Libja tistabilizza ruħha, fejn imbagħad l-Unjoni Ewropea tkun tista' tagħmel arranġamenti mal-Istat tal-Libja. Alfred Sant kompla jgħid li l-akbar problema fil-preżent hija l-mod ta' kif qed tiġi indirizzata din is-sitwazzjoni li mhux qed tħalli wisq lokal kontroll. Qal li f'dan il-qasam jixtieq jara pjan holistiku li jkun jinkludi l-pajjiżi li minnhom ġejjin l-immigranti. Sostna li x-xewqa tal-immigranti hija li jgħixu ħajja tajba f'pajjiżhom u mhux jaħarbu lejn pajjiżi oħra. Iżda m'hemmx azzjoni f'dan il-kuntest. Sant temm jgħid li din l-azzjoni politika trid timxi flimkien mal-azzjoni l-oħra li tiġġieled lil grupp ta' kriminali li huma t-traffikanti tal-persuni.